Il-mexej laburista Joseph Muscat laqa' fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista lill-Ambaxxatur Malti fil-Eurovision ta' Mejju li ġej, Kurt Callejja. Mill-festival li rebaħ f'Malta bi 48 punt, il-kantant ta' 22 sena diġa għadda minn esperjenzi żbieħ. Fosthom fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet meta pparteċipa fil-finali tal-Festival tal-Azerbaijan, il-pajjiż li fisser isir il-Eurovision Song Contest. Joseph Muscat qal li jemmen fit-talent tal-kantanti u artisti Maltin. Bekk jinsab konvint li bil-kanzunetta tiegħu This is the Night, Kurt Callejja u t-tim tiegħu ser ikunu ta' onura l-pajjiżna f'Baku, l-Azerbaijan. Il-mexxej laburista qal li jinsab ċert li l-Eurovision Song Contest ser ikun pjattaforma importanti għall-karriera tal-kantant Malti u l-band tiegħu. Kurt Callejja qal li jħossu onorat għall-aħħar u li ser ikun qed jieħu din ir-responsabilità bis-serjetà.